Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-ġimgħa filgħaxija ġie inawgurat ir-restawr estensiv li sar fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta u mistenni li jerġa' jibda jelqa' lill-viżitaturi fil-ġranet li ġejjin. Ix-xogħol ta' restawr kien ilu għaddej għal madwar 4 snin u sar b'investiment ta' aktar minn 40 miljun euro b'kofinanzjament ta' fondi Ewropej. F'dan ir-restawr, l-Armerija reġgħet ħadet lura posta fis-sala fejn kien jiltaqa' l-Parlament sa ftit snin ilu. Fil-waqt li xogħlijiet oħrajn raw ir-restawr tal-kurituri tal-Pjano Nobile u fl-Uċċellerija fejn qabel kien hemm l-uffiċċju tal-Speaker. Tlesta ċentru tal-viżitaturi fiż-żona magħrufa bħala Palazzo del Monte u l-Oranġeri li kien l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-post fejn fil-passat kien hemm ġnejna tal-Larinġ. Minn barra hekk ġew irrestawrati wkoll il-btieħi tal-palazz u kif ukoll l-iswali statali. F'diskors waqt iċ-ċerimonja tal-inawgurazzjoni il-President ta' Malta George Vella awgura li dak li qed niċċelebraw huwa kapitlu ieħor sabiex ikun il-bidu ta' triq li matula jiġġeddu l-għarfien u s-sostenibilità tal-wirt kulturali Malti li dan il-palazz huwa parti importanti minnu. Il-President Vella fakkar li mill-bidu tal-Presidenza tiegħu kellu jmexxi l-uffiċċju tiegħu bl-impjegati kollha lejn il-Palazz ta' Sant'Anton. Meta ħares lura ma jiddispjaċinix xejn għas-sagrifiċċju li jien u l-istaff tiegħi kellna nagħmlu għaliex maż-żmien għaraft l-urġenza u wrewni l-urġenza li kien hemm arrestawr ta' dal-ġojjel li kellu ħsarat mhux żgħar. Kien pjaċir tiegħi li perjodikament nżur ix-xogħlijiet, nitgħallem dwar l-aħħar skoperti, niddiskuti l-kwistjonijiet u l-isfidi li nqalgħu ma' kull skoperta jew ma' kull għarfien ġdid. Waqt li jagħmel referenza żjarat li ta' spiss kien jagħmel fil-Palazz tal-Gran Mastru waqt ix-xogħlijiet tiegħu, il-President irringrazzja u sellem lil daw kollha mill-kbir seżżejr li taw semhom biex dan il-proġett kbir u komplikat seta' jitwettaq. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela stqar kif il-Gvern qed jinvesti biex iħejja l-futur fil-waqt li ma jagħti qatt ġenb il-ħarsien ta' dak li għamilna aħna minn aħna. Grati għal dak li għamlu dawk illi ġew qabilna u dak illi wettqu dawk illi ġew qabilna aħna għandna d-dover sagrosant fuqna illi rridu nħarsuh. Għaliex irridu preżent li jkun wieħed b'saħħtu għax irridu li l-ġenerazzjonijiet futuri ikunu kburin b'dak illi ksibna sal-lum iżda b'dak li jirnexxilhom jiksbu huma wkoll fuq kollox għaliex irridu nfasslu futur sabiħ għal ġenerazzjonijiet kollha li jridu jiġu warajna. Grazzi minn qalbi lil kull min kien involut f'dan il-proġett daqstant sabiħ. Grazzi. Indirizzaw koll iċ-ċeremonja deputat Prim Ministru u Ministru għal-Fondi Ewropej, id-Dialogu Soċjali u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Chris Fern li tkellem dwar l-irwol tal-binja prestiġjuża matul iż-żmien li laqgħet fiha l-Parlament Malti fejn għaddew eluf ta' liġijiet li faslu l-mod ta' kif ngħixu llum. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Wirt Kulturali, inkluż l-entità Heritage Malta, Owen Bonnici, ratħajl lil ħaddiema kollha ta' Heritage Malta li wettqu xogħol mill-aktar mirqum. Kemm jingburi bil-ħaddiema kollha ta' Heritage Malta u t-tekniċi kollha li ġew ingaġġati f'dan l-akbar proġett kulturali li qatt sar fl-istorja moderna ta' pajjiżna. Il-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajjar u l-Kap Eżekuttiv tal-istess entità Noel Zammit ukoll indirizzaw din iċ-ċeremonja. Il-Palazz tal-Gran Mastru se jkun miftuħ kuljum bejn id-9 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar filwaqt li l-pubbliku mħeġġeġ jikseb aktar informazzjoni minn fuq is-sit ta' Heritage Malta.